Fid-dar tal-Providenza għaddejjin it-tħejjiet tal-maratona tal-volleyball li se ssir bejn l-4 u s-6 ta' Lulju dan bilan li jinġabru flus għad-dar tal-Providenza. Barra l-ispettaklu id-divertiment, matul 53 siegħa ta' maratona se jkun hemm lob kontinwu ta' volleyball. B'kollox fil-maratona tal-volleyball ta' din is-sena se jipparteċipaw 40 plejer li fit-tmiem il-ġimgħa għaddejjin b'taħriġ bilan li ħejju ruhom għal din il-maratona. Il-plejers tal-volleyball qed jingħataw it-taħriġ mill-coach Michael Magro. Il-training ovvjament jiffoka ħafna fuq it-teknika tal-volleyball. Però aħna ġifieri nibdew mill-bidu, ġifieri min jiġi ġdid li għadu qatt ma lab, nibdewlu mill-bidu nispjegawlu x'jiġri u ma jiġrix. U mbagħad imma wkoll hemm dak l-aspett fiżiku, ġifieri nagħmlu training bħal ġiri training ta' strength u dat tip ta' affarijiet. Din il-maratona ġib magħha impenn, dedikazzjoni u għejja. Iżda s-sodisfazzjon tal-plejers jintlaħaq meta l-ħadd fil-għaxija titħabbar is-somma finali. Vera niġuwaw u nieħdu gost nagħmluha, nagħmlu training, nagħmlu sakrifiċċji, nintaqgħu 3 darbit fil-ġimgħa nittrejnjaw, nagħmlu illum, nagħmlu 24 hours, jiġifieri titlaq il-familja, titlaq għal-weekend. Imma meta tisma' l-figura tajt tisma' ma kienx għal xejn, ġibarna l-flus. Min sena għall-oħra il-maratona tal-volleyball qed kompli tikber. Dan hekk kif diversi plejers qed jażlu li jipparteċipaw b'mod volontarju f'din il-logħba li bl-isport favorit tagħhom qed jażlu li jgħinu lil minhu fil-bżonn. Bl-ewwel nixtieq ngħin l-nistaddar tal-Providenza, naħseb ħad tkun esperjenza sabiħa ħafna. U kemm darba qalu lin-nies biex nieħu sehem fiha. Nispera m'għandix dubju insomma li ħad tkun esperjenza sabiħa ħafna. Is-sibt filgħodu l-plejers kellhom żjara mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ u l-Isports Chris Aġus li faħħar l-impenn u d-dedikazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ.